Dan il-gvern tilef il-leġittimità tiegħu. M'għadux gvern leġittimu. Dikjarazzjoni ċara mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija mit-2-11 ta' Novembru 2019, data importanti ħafna fl-istorja ta' pajjiżna, kellna konferma li dan huwa gvern illeġittimu. Il-Partit Nazzjonalista ikbar ma tkun l-sfida iktar jisaħħaħ, iktar ma jabbuna b'attakki u bi problemi, iktar jifhem il-moment storiku. Kienet kawża fejn Keith Schembri għajjat li jrid il-verità, għal li Simon Busuttil gideb dwaru, kienet kawża li kellha turi min qed jgħid il-verità. Għażel post, ħin u tema Keith Schembri stess. Nhar it-tnejn konna qed nistennew li se jitla' xut u minn rajħ għax għamela u il-kawża. Jekk xi ħadd qed jikdeb fuqek, il-loġika tiddetta li tmur tajt il-verità. Però Keith Schembri minkejja li ordnalu l-maġistrat ma rridx jixet, kien se jarrestaħ u jispiċċa l-ħabs għax min jikdeb hemm jispiċċa. Keith Schembri ma rridx jixet għax jekk jgħid il-verità jispiċċa l-ħabs u jekk jikdeb jispiċċa l-ħabs ukoll. Allura seta' biss iwaqqa' il-libel li fetaħ hu stess biex bekk seta' jmur fis-siġġu tal-poter tiegħu f'Kastilja flok il-ħabs, qal Adrian Delija. Il-Prim Ministru qal li minti ma kellekx il-libelli ukoll u waqqajthom. Taf x'inhi d-differenza? Illi jien waqqajt il-libelli kontra l-eredi ta' ġurnalista li ġiet assassinata f'pajjiżna, Daphne Caruana Galizja, illi d-dinja demokratika tesiġi illi ħadd ma jibqa' jfittex l-eredi ta' ġurnalista li tkun assassinata. Gvern li tilef il-leġitimità, ammetta li huwa korrott, ammetta li ħasel il-flus, li kiser il-liġi u l-Prim Ministru fil-Parlament flok għamel dak li bil-fors kellu jagħmel, kellu opportunità unika li keċċi lil Keith Schembri persuna waħda bħalma keċċa fil-passat lil Manuel Mallija u Michael Falzon. Keith Schembri ammetta li kiser il-liġi iżda Joseph Muscat għażel li jipproteġih. Adrian Delija staqsa għalfejn, staqsa x'jaf Keith Schembri fuq Joseph Muscat li qed jorbotlu jdejh. Aħna nifqu nitkellmu fuq il-korruzzjoni meta l-korruzzjoni f'pajjiżna tieqaf is-seħħ u taħt dal-gvern il-korruzzjoni mhux se tieqaf is-seħħ qatt. Adrian Delija fakkar kif il-korruzzjoni mhux biss se jħallas għaliha Keith Schembri, iżda kull wieħed u waħda minna li qed jitħabtu biex jgħixu ħajjithom b'mod normali. Fakkar kif għalkemm Joseph Muscat irid li kulħadd ikun sinjur żgħir qed joħloq divarju bejn min jaqla ħafna u min ma jaqla xejn u qiegħed jirreferi biss għal dawk il-ftit ta' madwaru. U jrid jgħid li l-oppożizzjoni mhux kredibbli, irid jgħid li dak li qed ngħidu aħna m'għandux missewwa. Il-gvern m'għadux kredibbli, Joseph Muscat m'għadux kredibbli.